Il-maltempata Harry ġiet u għaddiet. Kru ta' One News illum inżilna hawnhekk ġewwa Marsaskala fin-naħa t'isfel ta' Malta fejn ġejna nsegwu x-xogħol ta' dawn il-ħaddiema. Ħaddiema li lejlu nar ħadmu bla qatih sabiex ikollna sitwazzjoni kemm jista' jkun taħt kontroll. Il-ħidma mid-Dipartiment tat-Tindif u l-Manutenzjoni marat l-ebda waqfien wara li għaddiet il-qilla tal-maltempata kkawżata miċ-ċiklun Harry. Dan partikolarment fin-naħa t'isfel ta' Malta fejn diversi lokalitajiet u żoni tagħhom qrib il-baħar li ntlaqtu l-aru fihom ġew ikkawżati ħsarat konsiderevoli mill-mewġib l-art. Il-ħaddiema minn dan id-dipartiment qed jaħdmu biex jitneħħa d-debri tajn u kull materjali u oġġetti ieħor li spiċċa mbeżaq mill-ilmijiet qawwija bilan li dawn it-toroq jerġgħu jintużaw b'mod siguru normali kemm jista' jkun malajr. One News segwa mill-qrib din il-ħidma fil-lokalità ta' Marsaskala li kienet fost dar mill-Qutin. Waqt dawn ix-xogħlijiet l-erba' filgħodu tkellimna mas-segretarju parlamentari responsabbli Glenn Bedingfield u d-direttur ġenerali tad-Dipartiment tat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon De Guara li faħru d-edukazzjoni u l-impenn tal-ħaddiema minkejja l-kundizzjonijiet diffiċli u xogħol fiżikament impenjattiv. Il-kosta kollha tan-naħa ta' isfel sofrit danni li hemm bżonn wieħed jevalwhom. Qegħdin naraw li ntella materjal kbir fuq mill-baħar fuq l-art, ġibna l-makkinarju kollu disponibbli li għandna. U l-investimenti li għamilna tul dawn l-aħħar snin fejn investejna fil-makkinarju fil-rizors umana tagħna sabiex is-sitwazzjoni nġibuha malajr kemm jista' jkun. Nikkalkulaw li l-lum witilajn pratikament sal-lejla nġibuh f'postu u mbagħad nibdew naħdmu fuq il-lokalitajiet l-oħrajn sabiex kemm jista' jkun is-sitwazzjoni nġibuha lura normal. Minnaħa tiegħu is-segretarju parlamentari qalli matul il-jum ta' tlieta kien hemm diġà mal-200 ħaddiem involuti, anke jekk fil-qilla tal-maltemp u mal-200 oħra l-erba' il-kol jaqdu dmirijiethom waqt il-ħidma se tkompli anke fil-jiem li ġejjin. Innatfu l-pajjiż nagħmlu nneħħu l-periklu, jerġgħu jinfetħu t-toroq u dak kollu illi għandu jeħtieġ li jsir ħalli l-lokalitajiet l-aktar mill-quta l-ewwel u mbagħad lokalitajiet oħrajn nirripristinawhom għal kif kienu qabel.